Man għaf dan il-program. Wieħed mill-aktar atturi mfittxija għal-produzzjonijiet kien fuq teatru kif ukoll fuq it-televiżjoni. Però inti bdejt l-iktar assoċjat tinterpreta r-ruoli ta' Ġesù. Tiftakar kif kien il-bidu u min kien il-li ħajrek biex tinterpreta dak ir-rwol? Mela, dan ammorru lura sa naħseb 15-il sena. U niftakar li jiena bdejt ħanajdu hekk id-dinja tal-ispettaklu permezz tal-modeling. U kont inħalli xahar twil u l-leħja, biss ma kontx inħallihom biex nagħmel parti ta' Kristu. Imma nħobb il-mużika rock, allura kont inħalli xahar twil biex nipprova nkun rocker li qatt ma kont. Se tagħmel innaqar headbanking. U darba minnhom kont qiegħed waqt fashion show u kien hemm Patrick, Patrick Borch, rani waqt fashion show għalli ħanagħmel biċċa film fuq Kristu l-aħħar ċena. Biex eventwalment wara beda jewża fit-tiġijiet. U għamlet 10 snin tintuża waqt li l-qassis hija tiqarbel lilla rajjes. Hemmhekk jinżel Kristu ovvjament edited u jaqassam il-ħobs lilla rajjes li qed jissimbolizzaw lill-apostli. Jien qatt li nqatt marrexxtajta għalli inti ejja nagħmluha għalli mhux biċċa twila. Mort, għamilta, niftakar minn sal-erba' ta' filgħodu, niffilmjawha, ħadd pjaċir ħafna, inzertajt l-istess sena. U hemmhekk iża ż-żerrija li kienet ġa nibdet is-sena jlek meta. Bdiet tikber. Mort nara play il-belt laqda drammatika Dominikani Beltin dak iż-żmien, viċin ħafna ta' fejn uqgħod jien, u kien hemm id-direttur, il-president propjament. Ġewwi kien qal li inti għax ma tibdix tirrexta magħna, intuk parti żgħira. Qatlu iva ta' niġi tagħtlu interessajt ruħi jien. U niftakar morna fis-sajf ta' qabel u meta tippreżenta l-attur il-ġodda id-direttur Claudio Speranza kien ippreżentani bħala l-Kristu l-ġdid. U ngħatluj, kelli 20 sena, ngħatluj qed li nqatt marrexxtajtat. Qalli inti ħalli f'idejja Claudio u niftakar kont għamilta, bdejt niskopri diġà x'inhu huma mill-ewwel performance tiegħi, x'inhu huma il-forte tiegħi u x'inhu huma n-nuqqasijiet tiegħi wkoll. Għalkemm qatt ma kelli idea u qatt ma kont għamilt l-ebda lezzjoni ta' drama u minn hemmhekk però bdejt nirrealizza li l-palk mhux jien, it-teatru li għalli jien qaw irridek. Tifhem? Għax innemmen li mhux inti tfittex. Meta tkun ħansemmi kelma li mhux li nemmen biha ħafna ta' destinat għal xi ħaġa, jishom l-affarijiet jigsaw pażili jien qatt kollox. U minn hemmhekk tista' tgħid once li rfist fuq stage jien u anka mill-feedback li bdejt nieħu mill-udjenza diġà qatt jiena t-teatru ħajti. Semmejt li għatlek iż-żerrija kien tefaħħi li ħadd ta' 15-il sena mort nara play tal-Karmnu l-Belt tal-Passjoni wkoll. Sfortunatament ma diġ issir, sfortunatament. U niftakar qiegħed bil-qiegħda u emozzjonajt ruħi. L-attur prinċipali kien Mario Mikallef qed jagħmel parti ta' Kristu. Ħdejja kien hemm Hector Bruno. Insellim lu minn hawn Hector, m'għandix li rajtu ħafna. U dak li jien Hector qal li sejna kelli 15 xahar imqaxxra ovvjament li ħejja biex titla, qal li jien tla tikber tagħmel il-parti ta' Kristu Hector. Lu inti. U kellu raġun. Ra l-futur. Kellu raġun, kellu raġun, dejjem insemmi għalli. Uħut mill-aqwa atturi fil-fatt lokali huma mill-belt. Kollha mill-belt intom. Jidher li kien hemm żmien twil tradizzjoni twila ta' reċtar, ta' ħriċ anka fuq il-palku u qudiem in-nies. Tħoss li llum il-ġurnata naqset daqsxejn di? Naqset iva, naqset, ifimni, naqset għal raġuni tajba u għal raġuni inqas tajba wkoll. Mela, ir-raġuni inqas tajba hi li qabel ma kienx hawn eżempju jiena forsi jkollna ċans nitkellmu fuq wkoll ftaħt l-iskola tiegħi għax bdejt nara ċertu nuqqas dak li jiena xtaqt nagħmel u ma stajtx. Allura rrid kelli mmur barra jien biex nistudja ċertu tekniks. Barra tal-int? Eżatt, bdejt hawn Malta, bdejt Drama School hawn Malta, Drama Center, Bronx Productions. Kollha dor tagħhom. Kien hemm ħafna, kull seminar li jkun hemm kont immur, jiġi ħadd minn barra kont immur għatlek it-teatru mbagħad ġi ħajti. Biss mbagħad kien hemm ċertu affarijiet, ċertu tekniks. Hemmhekk semmejt li ntqajt m'Augusto Boal. M'Augusto Boal. Li kien il-fundatur tat-teatru tal-Oppressi. Forum Theater. Kont qed nagħmel teżi fuq u ntqajt miegħu l-Brażil.
Il-laħwa. Wara kemm xejn ma jġib kombinazzjoni, jiena mort nagħmel esperjenza ħa ngħidu hekk mal-Foqra l-Brażil. Nara fuq gwid hemmhekk fuq magazine li jkun hemm Augusto Boal, għat-tilfader għatlu da u fejn hu l-Brażil mhux bħala u ħamur il-belt kwarta ta' sal. Għatlu da fejn ħajkun għalli fl-Università ta' San Paolo għalli għandek sija nofs karozza. Għatli ħammur. Għatlu permess u mhux permess ħammur, kont vera kont qed nistudja fuq. Niftakar kien ġie kuġin tiegħi miegħi jintqajt miegħu bqajtsa kemm qajtu dħalt, kont fil-waiting list b'xejn għax kienet first come first serve ġol università ta' São Paulo u mbagħad wara u għandi ritratti miegħu wkoll bqajna nitkellmu miegħu. Sfortunatament miet imma Augusto Boal fit-Teatru tal-Oppress ħalla impatt enormi. Għadik hija xi ħaġa li mhux introduċejta jiena x'inkun qed nikdeb imma enfasizzajt fuqha jien. Rid tippromovjaha. Flimkien ma' direttur ma' dan kien ta' Free Spirit Acting u anke teacher u membru Rodien Zabbit, konna morna nagħmlu seminar Luxembourg ġimgħa sħiħa fuq Augusto Boal u t-Teatru tal-Oppressi. U hemmhekk bdejna nużaw din it-teknika fl-iskola tagħna. U llum il-ġurnata tista' tgħid hemm fjorixxiet u ħafna nies li jiġu l-iskola ta' drama tagħna apparti lil biċċa l-kbira minnhom illum narawhom fit-teatri prinċipali ta' Malta u partijiet prinċipali fit-television series. Jiena s-suċċess ta' Free Spirit dejjem narah bħala parent jew persuna adulta tiġi tgħid li jiena ma sirx attur qatt ma kelli l-ħajra nsir attur, però b'dak il-kors li għamilt Free Spirit ħajt inbidlet. Jiġu ġenituri jgħidu li x'tagħmluhom it-tfal. Id-dar dejjem waħedha tilab il-games, issallhom il-ġurnata saret assertiva. U l-unika answer li jkolli jiena jkollhom sħabi huwa li aħna ma nagħmluhom xejn. Ma nużaw arma li hija drama, li di l-arm inti taf għax inti teacher ta' drama wkoll, li di l-arma li n-nies tihom ċertu konfidenza u belief. Fil-fatt għadhom il-mistoqsijiet li kelli preparati għal-lejla imma kważi kważi weġibta waħdek kienet kemm temmen illi dawn il-korsijiet ta' drama se jgħinu mhux biss lill-persuna titla' fuq il-palk u tirrexta, imma anke fil-ħajja tagħha ta' kuljum, pereżempju waqt interview. Pereżempju, waqt ix-xogħol, għax inti għandek ħafna komunikazzjoni ma' ħaddieħor, kemm tħoss li jiena għodda nsejħilha hija għodda oħra importanti li għandna bżonn f'ħajtna bħal ma l-Massuda x'għandu bżonn l-għodda tiegħu, semmi kull tip il-kamera persin stana lejla hawnhekk għandhom l-għodda l-kamera qudiemhom. Imma aħna li qegħdin fuq anke li qegħdin fuq television għandna bżonn din l-għodda biex nitkellmu. Jiena jkolli ngħidha, jiena wkoll persuna mistħi ħafna, mistħija ħafna, jiena diffiċli naqbad konversazzjoni ma' persuna ma nkunx nafa. Qabel kont ħafna iktar, wara li attendejt il-kursa drama għajni ħafna biex illum ġurnata nħossni komdu ħafna nġib il-qeda qoddim il-telespettaturi u nippreżenta. Jiġifieri dawn il-korsijiet ma jgħinux biss biex issir attur, imma jgħinuk ukoll biex toħroġ iktar il-karattru tiegħek. Il-karattru, l-personalità, communication skills, xi ħaġa li llum il-ġurnata sfortunatament ħafna żgħażagħ, ħafna tfal anke kbar, wilek. Communication skills, jinnna fek qabel anka, qabel semmejna l-belt, il-kultura naħseb ma kienix tal-belt biss, qabel konna noħorġu barra nilabu l-futbol, nilabu noli, nilabu ruħ, nġildu, immur id-dar kolli brix u grif, unbatajta mant il-mami, unirġa noħroċ u l-għada, rrit nerbaħ il-mirrebaħli, kienem daw l-skills, communication skills li, l-lum. Anka tal-atfal semmejt li għandi sitt neputijiet kultant, sfortunatament m'għadhomx jgħixu hawn Malta, jgħixu Sweden, imma anke meta jiġu, meta ninta, xi kultant narhom ikunu kollha bil-qiegħda bl-iPad jilabu. Alright, ikunu kwieti, imma xi kultant aħjar meta jibdew ikisru jfarku qed jilabu flimkien xi games u affarijiet hekk. Communication skills naqqasnihom ħafna. Llum kulħadd ma' monitor, kulħadd ma' screen, anke tfal. Tfal u żgħażagħ kbar ta' 26-27 sena kelli kas riċenti li laqqas biss jolli għajnejh minn l-arda u gradwat f'suġġetti mill-università ġifieri li qas biss noħlom bihom jien. Imma mbagħad eżempju jibża jimxi waħdu fi triq. Għax dejjem kien id-dar allura ta' 26-27 titwaslu ommu. Isma, ħallih joħroġ it-tifel, jibża bidad, imma joħroġ. U wilek, kalob dawn il-korsi skem ta' drama, kull forma ta' arti, ta' ma' drama kif jgħid Oscar Wilde, hija
arti kompluta għax qed tuża ġismek kollu, inkluż il-vuċi, inkluż is-smieħ, inkluż kollox. Għad-drama qed tgħinek kwant tkun assertiv, toħroġ il-karattru tiegħek, toħroġ il-personalità tiegħek, tkun taf kif għandek iġġib ruħek quddiem kamera, fuq stage, waqt intervju tax-xogħol, waqt audition, anka meta qed titkellem u qiegħed social events. Jiena ovvjament meta ssir attur issir osservatur tajjeb. U jien nibda nnota ngħid ara dak ġieli mar kors ta' xi ħaġa. Da kellu ċertu tip ta' courses u qed naħdmu wkoll fuq courses ta' personal development. Okay? Li fl-aħħar mill-aħħar huwa drama kif għattint ukoll. Li persuna mhux just kemm int intelligenti u intellettwali u taqra li huma tajbin ħafna, imma sempliċiment anke kif tilbes. Anke kif tara inti x'ċertu ħwejjeġ ixirqulek, anke inti kif għandek titkellem f'ċertu okkażjonijiet, x'mandek x'tajt, x'għandek tajt. Ġifier il-bażi naħseb tal-immodellar tagħtek ukoll din id-dimensjoni. Eżatt, jiena bħalek, believe it or not, in-nies ma jemnunix bejn nistki ħafna. Kont nistki ħafna, għadni pallum iġġilitta u kull meta niġġilida nerbħilha. Eżempju nibda ngħidu li qed nistħi mmur hemm, imma niġġilida u mmur hemm. Tifhem? U l-modeling ġifier il-fatt li titla fuq ketwok inti, għandek dawk kien isiħarsu lejk. Kienet xi ħaġa li qenitni. Liebes kollu jekk ikollok xi fashion show tal-underwear pereżempju. Toħroġ, jiena fil-fatt hekk ngħid meta narhom. X'gazza għandhom li joħorġu hemmhekk litteralment kulħadd iħares lihom jiflilhom kull ċentimetru ta' ġisimhom ma jibqgħu għaddejjin jisomhu x'huma. Jiġifieri din it-tip ta' skill ikunu ġabuha minn. Jiena dejjem ngħid li kienet stepping stone għad-dinja tat-tejn. Semmejt li wkoll bħala wieħed mill-hobbies tiegħek hemm il-qari. U fil-fatt, grazzi għall-Agenda Bookshop ukoll għandna ktieb għalik. Nittama li joġbuk il-kotba ukoll u l-avventuri fuq stil kważi ta' Rambo, ngħidilhom jien. Dan huwa l-ktieb Silencer, fil-fatt huwa parti ukoll minn din is-serje ukoll ta' Nick Stone. L-awtur huwa Andy McNab. Hawnhekk naturalment ħajkollna iktar avventuri u se jidħlu wkoll il-baronijiet ta' droga, insomma ħajkun hemm ħafna minn dawn it-tip ta' avventuri dan il-ktieb huwa għalik, nittama' wkoll waqt li tkun qed taqrah ukoll tiftakar daqsxejn fina u biex nikkonkludu din l-intervista, Carlos, nixtieqek tistgħar naqra magħna x'għamiltilha l-dit fajla barranija li kienet toġbok u ddeċidejt li tgħidilha li inti ġej minn familja sinjura ħafna. Hemmhekk naħseb kienet l-ewwel biċċekting li rnexxejt fiha. Kemm kellek? Dar kelli 17. Uwejja mela. 17. Skużat u l-esmela. Malaj, meta konna zar, konna gang, insomma, nintefaw f'post partikolari, f'diskotek, insomma. U darba minnom kien l-Easter, tħanna f'dal-post partikolari, u kien Vojt, literalment, konna kważi aħna biss, f'daqqa waħda daħlu grupp. Ta' nisa svedizi, għaw tfajli, tu ġuventur svedizi li kienu ġewi tal-mu l-Inglisa u Malta. ġaġek kienu. Ġit festa mela da. U kienem wahda partikolari, tnej partikolari li ovvjament ġbuna. U kienem wahda kullħat beda jiprofa jittantali l-ditfajla. U din maridetta ti wicċi l-ħad. U kullħat beda jdejja murinti, insomma. U jena għat mussena għatċajt maħsħabi għat xammur, u meta mort biex nkellim għadi. Ma kalkulatnix, ġivjanzi, tatni dara. Min hemmu minn hawn, insomma, din għattrit nara sen ivvinta, staqsejta għal xi ġiet Malta, għalt li biex nistudja l-Ingliż, u d-dawar wiċċa, jista' tirrispondik u tkompli tinjur rugby. Jien qatt nagħmel ilha li kelli ħabib tiegħi barmen f'dal post partikolari, qatt lussallhom ħu paċenzja u tittejni. U li għattilhom għalfejn ġejtu tistudja għal xiex. U dibdiet qalt li għax l-Ingliż huwa importanti qatt li ma naħdimx. Għalki għal xiex ma taħdimx. Qatt ratta raħa hawnhekk. Kif għattil eżatt, you see here, my father. Oh, mamma mia. Għaddi insomma, batt il-barmen, għax kien ħabib tiegħi, mill-ġlub li jtna mill-lu. Għattil bota nħalsek darbohra, għax ma kellix flus. Insomma, bada jġib li drinks. Bada jġib li għotattek, jġib li għoddi temmindi, bada jtna mill-lu għekku jġib li drinks. Minn għamu minn għamu insomma, nixi li nkelli ma dor dal-lokal xie għaxar darbit maħħa biex kull ħat jara. Jien jgħat maħħa, bdejt nsemmila li għanna binijem, insomma, dibdit temmen, il-kull minn nsell, nara barra nsellimlu, anka ma nafux biex xajtara kemmu popolari. Insomma. 15 sena, ek. Ftemt maħħa li ntaqaw fost il-ġimma l-erba, kienet toqot taslima viċin post partikolari u koll, għatmel issat
fimni mdejt lajdi l-għannek, għannek tajlek da possibli, ma kellux minu waslu, kon ġab janajt li niqaf bil-bass stage qabel, għalli mmur bil-mixi u kollox, kill-erba. Kif jaf kullħat, aħna l-familja tagħna minn dukonna minn dejjem, ġifiri minn żmien il-Buznannu narmaw fuq il-monti, diftemet maħħal erba tli ta' nara għaddim fuq il-monti. U jien qiegħed ma' missieri fuq il-monti bżaqqi barra. Blander wer fejdi. U taddidim. Iju miex bejt nara tibdel il-kulur. U waqfet għalt li inti xed tagħmilha, għottilha da miskin it-tziju xi kultant miskin. Insomma, u spiċċajt għal-ġurnata tlift, tlifti diddejt ma din it-tfajla. Mar nexxieli, irnexxieli, nekti għala tajjeb. Irnexxielek tinduna li għal-inqas inti kredibbli meta tkun qed tirrexta. Nawgurale, grazzi ħafna, Carlos.